Sandro Mikellef jilqakom għal program ieħor mis-sensiela Nozz lum program numru 7. Fl-isfond qed taraw ukoll diversi lasers, diversi optimists għaliex qegħdin appuntu Birżebbuġa. Fejn il-Birżebbuġa Sailing Club qed jospita il-Kampjonati Nazzjonali tas-sena 2017 organizzati mill-Malta Sailing Federation taħt ovvjament l-awspiċi u taħt l-organizzazzjoni tal-Birżebbuġa Sailing Club. F'dan il-programm se nkunu nurukom filmati tal-preparazzjoni ta' dawn iż-żgħażagħ e kif ikunu qed jirrigjaw qabel jinżlu fil-baħar se jkollna wkoll tliet intervisti fosthom mal-Commodore Joey Briffa. Pro l-ewwel naraw il-preparazzjoni tas-sibt filgħodu verament f'nofsinhar impenjattiv għal dawn iż-żgħażagħ u għal coaches li jieħdu ħsiebhom. Wara dawk il-filmati tal-preparazzjoni ġewwa l-Birżebbuġa Sailing Club fejn hawn diversi teams, diversi clubs qed iħejju biex jipparteċipaw f'dan il-kampjonat nazzjonali, se nitkellmu issa mal-Commodore tal-Birżebbuġa Sailing Club Joey Briffa biex jispjegana wkoll dwar l-elementa organizzazzjoni li klub bħal tiegħu ikollu sabiex jospita kampjonat nazzjonali bħal dan parteċipazzjoni verament kbira.
Ġew Briffa, komodor tal-Birżabuġa Sailing Club Malta, ġew nofsenar impenjattiv fis-sibt fil-Għodu Kmini bdejtu tippreparaw ħafna attività hekk fil-klabb tagħkom. Xi jfisser li torganizza kampjonat nazzjonali għall-klabb bħal tagħkom? Li torganizza kampjonat bħal dan aħna lilna hija impenjattiv ħafna. Il-preparanti jibdew minn ħafna ġenet qabel. L-ewwel li ħorġu huwa dak li jgħidu l-notice of race fejn toħroġ notifika lil kull klabb u Malta u kull sailor u Malta li wasal żmien it-tlila. U minn hemmhekk jibda jkompli sejjer preparamenti fejn inti tistieden klabb zoħra, sailor zoħra biex jiġu hawnhekk. Kif għattara llum hawnhekk għandna dal-moviment kollu. Barra l-preparament fuq l-art ta' ħafna paperwork, għandek ukoll preparament x'sa jiġri fuq il-baħar. U fuq il-baħar aħna l-ewwel ħaġa li rridu nagħtu każ hija s-safety. Sew jekk għandek 30 dajsa, sew jekk għandek 40 dajsa kif naħsbu li ħajku għandna llum. Jiġri kollok hemm ċertu standards li rridu nimxu miegħu u dan aħna ma nistgħux inniżlu l-gwardja tagħna. Ġew, ovvjament, għaw diversi kategoriji, però biex tikkompetu tagħmel kampjonat nazzjonali b'diversi kategoriji irid ikollok il-manpower, irid ikun hemm in-nies, irid ikun hemm ir-ribs, irid ikun hemm il-coaches ukoll fil-baħar. Kif torganizzaw speċjalment l-element ta' safety apparti l-element ta' organizzazzjoni? Dan ma jiġix mill-lum għal-għada, dan aħna l-klabb tagħna hija next to nature li inti ġej hawnhekk ħadd involvi ruħok bil-fors. Il-parents u l-adult li jiġu kważi kważi ngħid bil-fors ikollhom jinvolvu ruħhom. Ma jistax jaqa' x-xogħol kollu f'idej tnejn min-nies jew tlieta min-nies. Ikollok dawk it-tnejn minn tlieta min-nies li qegħdin imexxu, ma ħafna drabi ħajkollok armata sħiħa li kulħadd jaf x'għandu jagħmel. Naraw ukoll ġew ħafna barranin, ħafna parents, experts forsi anki barranin li huma residenti f'Malta illi għandhom it-tfal tagħhom ukoll enrolled ma' diversi clubs u preżenti wkoll għal dan il-kampjonat. Iva, mal ħafna barranin li tiġu għal Malta, ovvjament qed iġibu id-drawwiet tagħhom u l-hobbies tagħhom. Ovvjament iġibu ifittxu dak is-sailing club fejn jistgħu jkomplu jippratikaw l-isports favorit tagħhom. Ixtaqt ukoll finalment tgħidi xi ħaġa dwar il-kambjamenti, l-improvements li saru hawnhekk fil-Birżabuġa Sailing Club. Kelkom innovazzjoni wkoll anki fil-clubhouse, anki l-faċilitajiet tibu ħafna matul is-snin u dan ifisser ukoll li iktar żgħażagħ jersqu lejn il-klabb tagħkom. Matul is-snin aħna dejjem ikollna dak il-proġett li rridu nagħmlu matul is-sena. Waħda minnhom kienet li rridu l-faċilitajiet li għandna l-klabb stess irridu nirranġawhom. Fis-sens li jiġu iktar jilqgħu lin-nies li jiġu l-klabb. Nistantik eżempju, far eżempju das-sajf kellna madwar 60 applikazzjoni ġodda biex bdew das-sajf f'korsi differenti. Plus li kellna l-atleti tagħna stess. Jiġifieri f'sajf mit-tnejn sal-ġimgħa kienet minn fil-ħodu sa flaxija okkupat il-ħin kollu. Għandkom manpower biżejjed biex tospitaw u tilqgħu l-dawn l-applikazzjonijiet kollha ġew? Le, m'għandniex biżejjed, m'għandniex. Kieku għandna iżjed naħseb konna nirdoppjaw in-nies li kellna das-sajf. Trid coaches dedikati, hawnhekk forsi differenti forsi minn sports ieħor, ma tiġix biex tagħmel attività ta' sigħat jew satejn, ħatqatta off-sanar sħiħ is-sigħat u dedikazzjoni trid tkun kbira ta' coach. Plus hekk anke l-atleta stess. Fejn normalment xi ħadd li għadu ħajibda l-ewwel darba, fejn mill-kumdità ta' daru u ġej magħna hawnhekk ħajna qatt magħna bħala klabb, da jrid jgħaddi minn ċertu proċess ta' tibdil fih innifsu. Fejn inti għandek ċertu ammont ta' sigħat biex tipprepara, pereżempju kif għattar issa hawnhekk il-luħ tiegħek. Irid ikun b'mod li inti mhux inżid fuq il-baħar u nqal għalhekk anke sempliċement two cents pin jista jidaħlek ġewwa. U inti ħatofri ħażard lill-flotta kollha. Allum, ma rrid ikun kollox maħdum jew ippreparat b'mod pinna kif ngħidu. Ġew Briffa, komodor, nirringrazzjak u auguri wkoll għal dan il-kampjonat nazzjonali. Grazzi ħafna.
Wasa lissa il-moment li nifqu għal-pawza qasira ta' publiċità, nfakkarkom fis-social media tagħna, Twitter page, TVM Sport, Facebook page ukoll TVM Sport, iżda wkoll il-paġna uffiċjali tal-programm Nozz. Fiċċuna fuq il-Facebook page Nozz, għamlulna wkoll like, segwuna permezz ta' follow u wkoll iktbu hashtag Nozz meta tikkumentaw wkoll fuq dan il-programm. Ħanifqolha fuq qasira kif nitlu lura għat-tieni parti tas-seba' programm Nozz ikollna intervista ma' Pierre Mifsud dwar il-kategorija Miracle. Nellawkom għat-tieni parti tal-programm Nozz, is-seba' programm. Issa huwa l-moment fejn nitkellmu dwar kategorija partikolari, il-kategorija Miracle, li hija kategorija differenti b'dajsa differenti magħmura mill-linjam, il-dajes l-oħra, iż-żar, l-optimist u l-laser huma magħmula mill-fiberglass u mill-ġurnata. Pierre Mifsud se jgħidilna wkoll dwar il-kontenut innifisa tad-dajsa x'fija ġewwa kif saret u għaliex sfortunatament ma tantx popolari f'Malta. Wara din l-intervista naraw iktar filmati tal-kompetizzjoni innifisa tal-Kampjonat Nazzjonali organizzat mill-Federazzjoni Maltija tas-Sailing hawnhekk ġewwa Birżebbuġa. Pierre, qegħdin fejn waħda mid-dajes Miracles. Ma tantxaw ħafna jippratikawha Malta ma dajsa popolari tal-injam. Għan saqsik l-ewwel domanda relatata ma li sem, għaliex tissejjaħ Miracle din id-dajsa li din ħdejha? Id-dajsa bażikament meta ġew biex jiddiżinjaw id-dajsa xtaqgħu dajsa li kollha ħafna karatteristiċi li wieħed jixtieq f'dajsa. Bażikament ridu dajsa li hija stabbli, x'daw id-dajjes trid iżommu int l-istabilità tagħhom, tkun eċitanti, ġifieri għandha ċertu speed, tista' tellaq biha. Ċertu gos meta tmur ta' meriga tabija u eventualment ukoll dajsa komda għal atfal sa' range kbira ta' nies ġifieru anke ta' età avvanzata. Id-dajsa kif forsi. Ners uftit ukoll anki mal-kameraman tagħna għal tispjegana wkoll xi wieħed isib ġewwa. Nistgħu naraw ukoll diversi ovvjament ħbula. Imela, id-dajsa din ir-rigjata wkoll għandha l-spinnaker. Għax waħda mill-affarijiet eċitanti li tagħmel dajsa hija meta tmur mar-rieħ, iżżid is-sail area u d-dajsa ovvjament timxi aħjar mar-rieħ. Kif taraw għandha spazju tajjeb, ġifieri persuna ta' ċertu statura jista' joqgħod fiha kondu. Qed nara l-storage ukoll hemm. Quddiem hemm storage ukoll, ġifieri jekk bniedem irid juża biex imur leisure sailing ngħidulu aħna ġifieri imur ma tfal x'int. Mhux qed nitkellmu biss fuq dajsa kompetittiva ma kanki leisure. Iva, ħafna mill-membri wkoll aħna mmorru pereżempju niftehmu morru minn hawn sa San Tumas, nifqu hemmhekk, nista' tieħu tpoġġi l-affarijiet fl-istorji, ġifieri jekk tittieħu piknik cooler bid-drinks miegħek u tieqaf u tagħmel piknik, tista' wkoll. Infatti, meta jqaf l-istaġun tal-għawm, konna xi beaches available fejn ir-ramel. Id-dajsa ħafifa, fi bażikament bejn tnejn taqbada u tullija fuq ir-ramel, niżel iqluħ u eventwalment tista' tagħmel piknik. Pierre, min se jikkompeti biha f'dan il-kampjonat nazzjonali din id-dajsa? F'dan il-kampjonat qegħdin ftit dajjes, jiġifieri però nixtieq ukoll li jkun hawn iktar parteċipazzjoni. Nafu li hawn ħafna minn dad-dajjes qegħdin storjati għax huma ta' nies li qabel kienu ħafna popolari daw id-dajjes. Allura naħsbu li hawn ħafna dajjes mhux użati qegħdin storjati għax forsi minnu ma jħossux għadu li jrid jissejlja u tiżomm għan-nepotijiet. Ma ta' min issa nibdew inħajru n-nepotijiet jiġu. Jiena nixtieq li fil-każ jkun ta' tiegħu naw Birżebbuġa Sailing Club għax dad-dajjes iktar jinstabu hawnhekk. Però anke fi klabb oħra, ġifieri klabb oħra hemm min għandu dajsa bħal li. U naraw kif nistgħu nħajru iktar l-ġenerazzjonijiet l-oħra biex jipparteċipaw. Id-dajsa popolari ħafna l-Ingilterra. Ġifieri l-Ingilterra fawissu l-għadda morna wkoll ħadna sem f'competition.
jiena u tfal tiegħi, il-deqqa hija familjari ħafna ġifieri issib minn jgħinek, u anke aħna bejnietna ġifieri jekk xi ħadd xara dajsa ma jafx kif irid jarma xi ħaġa, we're very helpful biex nuru kif eventwalment l-aħjar li tagħmel. Id-dajsa hija għandha ċertu class rules, ġifieri li hemm ċertu affarijiet li jridu jkunu tal-qisin kif suppost u ma jkunux jistax ikunu ikbar. Ovvjament biex il-competition meta jkun competition tkun iktar fair. Mbagħad tiġi iktar l-abilità tal-crew u l-helms li meta ninżlu nagħmlu regatta kif wieħed jara fiktar kundizzjonijiet li tieħ vantaġġ fuq ħadd ieħor. Bekk tagħmel differenza bej wieħed li huwa jirbaħ u l-ieħor forsi jidħol waraj. Fri dajsa din hija tal-plywood. Lumen verżjonijiet oħra, ġifieri jiġu verżjonijiet tal-fiber jew tal-plastik, hemm minnhom li għandhom il-ħall, ġifieri l-parti t'isfel hija tal-plastik biex ikollok inqas maintenance, u l-parti ta' fuq għadha tal-injam biex iżżomm dak id-dekor li dajsa hija tal-injam għandha ċertu karakteristika. Eventwalment, ġifieri id-dajjes daw ukoll tista' wieħed jixtri il-kit, hemm drawings available għax l-intenzjoni ta' din id-dajsa hija li bniedem li għandu daqsxejn skills biex jaħdem daqsxejn jam, wans li jaqtaħħa jarma. Fatti, id-dajsa ħarġet wara dajsa oħra famuża li kienet il-mirror, li kienu diżinjawha l-istess ġiex persuni, u di jagħmluha aktar faċli biex tintrama. Pier, ningrazzjak, auguri, jalla ikon aktar żgħażagħ li jarmaw il-dajjas fil-kategorija Miracle. Grazzi ħafna. Lui, first of all, multa the Miracle class is popular but not quite as popular as it is in England. How come this type of boat and this type of racing is that popular in England? Well, it's because it's a boat you could build yourself. Okay, which was how it really started, and also it's a very good family boat. You get lots of ladies and children and dads and lads who sail competitively together, and eventually what happens is the lad starts to take over or the girl takes to take over. Okay? There is a lot of interest. Do you see an increase in interest here in Malta on these type of boats? Yeah, that's great, because I think that people have more time to sail, and it's pleasurable, and it gives you a sort of a safe, stable boat, but it's also exciting, and the competition can be really good. It's good. What about your general comment about the 2017 championships organized here by the Berzabuja Sailing Club? Quite a lot of activity and quite a lot of registrations for this event. Oh yeah, that's just great, isn't it? And isn't it great to see all these children in these little optimists sailing? And they're Malta's, with your climate you have, your sun, they don't have to be overdressed. They can sail sort of in light wetsuits and things. And I think the future for Maltese sailing is just great, because you can practice all the year. I can see some Maltese sailors doing well in the Olympics in the future. I've noticed that you have a coach here for coaching the youngsters. That's just great. I mean, smashing.
Ubdawk il-filmati mill-isbaħ niġu fit-tmiem is-seba' programm mis-sensila Nozz. Ningrazzja lill-kameraman Sani Kuxkir u lil Jordan De Giorgio ħsieb il-muntaġġ ta' dan il-programm. Nozz jerġa' jkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla ma' tul din il-ġimgħa jkun magħkom fuq is-sit elettroniku tvm.com.mt fuq sezzjoni on demand aħna nerġgħu niltaqgħu magħkom nhar l-erbgħa fis-6 ta' nofsa filgħaxija dejjem fuq TVM2. Nsellmilkom.